Il-ħidma fuq il-politika dwar it-trobbija pożittiva tal-ulied tinsab fi stadju avvanzat u dalwaqt jiġi ppubblikat l-abbozz finali. Ħabbar dan il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia waqt li nieda l-proġett Ġardina tal-Paċi fit-Tramuntana immexxi miċ-Ċentru Lib tal-Awra. F'Ottubru li għadda l-Gvern beda proċess ta' konsultazzjoni dwar din il-politika li ma' proċess issa għalaq u fil-jiem li ġejjin mistenni wassal għal pubblikazzjoni tal-abbozz. Dwar l-inizjattiva ta' Ċentru Lib, il-Ministru qal li din hija ħolqa minn katina ta' inizjattivi lil Lib flimkien mal-Ministeru u diversi entitajiet oħra qed tagħmel biex tkattar il-paċi fis-soċjetà. Ikkonferma dan il-manager ta' Lib Martin Ketkuti li ma' News fisser lan wara din l-inizjattiva. Inizjattiva li tiċċelebra l-paċi, il-paċi li jibda mill-inizjattiva personali u l-kollaborazzjoni bejn l-entitajiet tal-Knisja, tal-Gvern, NGOs u entitajiet oħrajn. L-iskop huwa li naħdmu flimkien favur soċjetà ġusta. Il-proġett tnieda fil-Mosta li din il-ġimgħa se tkun qed tiċċelebra il-jum tal-lokal. Il-Kunsillier Alex Muscat fisser kif iż-żona magħżula kienet waħda suġġetta għal abuż kontinwu u rimil legali u għaldaqstant is-sinifikat tal-inizjattiva huwa akbar, speċjalment fil-kuntest ta' soċjetà li hija dejjem aktar konxja dwar l-ambjent ta' madwarha. Min-naħa tiegħu is-Sindku Edwin Vassallo ringrazzja lill-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali għal kooperazzjoni sħiħa li dejjem wera f'dan il-proġett u f'inizjattivi oħra. Parteċipi fl-inizjattiva Ġardina tal-Paċi fil-Mosta kien hemm ukoll iż-żgħażagħ Azzjoni Kattolika tal-lokal.